Ismaħa x'bint. Għaddi x'bint, merħba bik. Dina bintek. Merħba bik u bija. Kemm iżbejħa? Binti ħlieqa Talla. X'isima? Kella. Kemm il-sena għandha? Fit-12. Hija saret f'daqqa waħda xebba? Dina żerrija x'bint tola wisq. Filli tara ċkejkna, filli tara kbira. Il-ħaxixa ħażina dejjem fuq il-ħaxix tajjeb taqbes. Ġibt ix-xogħol miegħek biex noqogħdu għada għax ili nixtieqek. Dina d-darba ilek ma tiġi żżurni għat li jiena ġejt tant drabi. Ir-raġel jaħdem barra, oqgħod kemm jogħġbok. Ġibt it-tajjar għar-raddina u kella ġibet il-mażel, bekk ingħajxu. Ġibt il-kalzetta, ġibt il-ħjata, ġibt il-mħadda għal-bitzilla, ġibt it-tajjar għal-briret. Ma hux taftit li ġibt miegħek ix-xogħol, briħetek toqgħod sa flaxija. Minni ili ġejja 8 ijiem, ma x'inhu? Issa bħaġa, issa boħra qatt ma stajt. Min għandu tfal ma jistax jitħarrek, min irrid jgħix bidu ma jistax imur iżur. Ħarra d-dina, ħalkeb, sewwi għal-qalbek. Qegħdin iħabtulek il-bib, tajt min ġie. Xi ġara, min irid ikun ieħor? Dieħla hija, metlekx il-ġara tiegħi. Merħabik, ġejt fil-waqt biex noqogħdu nitħattuha u briħetek naħdmu iżjed. Ili xawnx bintna? Kemm qadet hija u binta. Mawx taftit li rġajna l-tqajna? Ħdejja. Kif trid u xawna? Iwa. Kif taddija dan żmien? Ajla tajjeb niżuħar l-alla. Kulħadd b'xi salib. Ma tiegħek kbir wisq, għax għandi r-raġel imqarreb wisq u t-tfal saħta ħajja. Iż-żmien tbiddel u qal wisq. Niftakar fi żmieni li t-tfal kienu dejjem wara missirijiethom. Illum kif jorbot il-ħożża ifittxuh u ma jsibuh. Għaliex irid jagħmilha ta' raġel qabel ma jkun tifel u għar saru x-xabbiet fejn jsibhom fit-twieqi, fil-bwieb, fil-bjut, jaraw kif jagħmlu biex jissebħu. Ikun Talla ma raħħomx, għajnejhom fuq l-ożżib biex jiżżewġu. Sejrin immorru, il-klim tajjeb u ħellu bħaċli rasi, mal-ħin daħlilna. Sejrin kmieni, għala hekk fisa. Fisa, bramt 6 imraden, it-tifla ġibdet 2 moħħiet. Imbagħad inti taf, qatt irrid notboħ lir-raġel u l-tfal. Morru bislima. Alla jennik.